Bejn l-2012 u l-2022 kollox ġew miżmuma jew irkuprati mal-40 miljun euro f'benefiċċji soċjali. Dawn iċ-ċifri ħarġu minn konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal fejn ataw diversi dettalji dwar il-ħidma mid-Diviżjoni tal-Għajnuna Finanzjarja u Osservanza fih dan il-Ministeru biex jiġi assigurat li l-benefiċċji soċjali jmorru għand min verament għandu bżonnhom. Fil-fatt, tul din il-konferenza ġie spjegat kif bejn l-2016 u l-2022 sar skrutinju fuq 26,850 applikazzjoni ġdida għal dawn ix-xorta ta' benefiċċji. Dan l-eżerċizzju kontinwu rrenda 10 miljun euro f'benefiċċji li ma kellhomx jitħallsu mid-dipartiment u li jistgħu jiġu investiti f'każijiet li verament jeħtieġu għajnuna. Minnhom instab li 50% tal-applikazzjonijiet kellhom nuqqasijiet mal-informazzjoni li tikseb it-taqsima minn dipartimenti varji. Jirriżultaw wkoll minn dawn l-applikazzjonijiet li dwarhom jirriżultaw nuqqasijiet jiġu miċħuda nofshom. Dan għaliex id-dħul kapitali tal-persuni li applikaw għal benefiċċji ikun jeċċedi l-ammont skont il-proviżjonijiet tal-Att dwar is-Sigurtà Soċjali. Dwar dan u aktar One News tkellem ma' Sur George Cremona li huwa d-direttur tad-Diviżjoni għall-Għajnuna Finanzjarja u Osservanza. Fl-aħħar 10 snin mill-2012 il-qoddim il-każijiet żdiedu minħabba wkoll l-għodda illi illum il-ġurnata għandna fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali u fl-Income Support and Compliance Division. Barra minn hekk fl-aħħar 10 snin ukoll żidna l-kollaborazzjoni ma' dipartimenti oħrajn. U allura wieħed ieħor 40 miljun li ġew ifrankati jew overpayments li inħolqu dawk huma frott tal-kollaborazzjoni ma' dipartimenti oħrajn u kif ukoll l-għodda teknoloġika illi għandna llum il-ġurnata sabiex inkunu nistgħu niskrutinizzaw il-Means Tested Benefits. Min-naħa tiegħu il-Ministru Michael Falzon spjega li dan l-eżerċizzju jinkludi fil-qofol tiegħu il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali. Dan hekk kif filwaqt li l-Gvern kommess li jgħin lil min l-aktar li għandu bżonn, daqstant ieħor għandu jara li min ma jkunx intitolat għall-għajnuna ma jieħux dak li mhux tiegħu. Jekk inħarsu li issa dit bħala eżempju, kienna madwar 1000 każ li ġew investigati li waslu għal frankar ta' 4.9 miljun euro. Grazzi lil ħaddiema li jaħdmu fid-dipartiment u grazzi wkoll u forsi hawnhekk anke servi ta' eye-opener il-Dipartiment għandu wkoll sistemi kompjuterizzati li bihom jivverifika l-informazzjoni li ngħata mill-applikanti.